L-aħħar tħejjiet tal-Europride li din is-sena se jiġi ospitat f'pajjiżna mis-7 sa 17 ta' Settembru li ġej jinsabu fl-aqwa tagħhom. Dan l-avveniment internazzjonali li mistenni attira l-eluf lejn Malta se joffri att ta' attivitajiet minn dawk edukattivi u kulturali għal oħrajn divertenti li iżda l-koll iduru mal-imħabba lejn xulxin u lejn il-komunità LGBTIQ+. Eluf ta' persuni diġà bbukkjaw biex jattendu għal bosta attivitajiet li se jkunu qed jittellaw, mhux l-inqas il-kunċert finali mill-artista internazzjonali Christina Aguilera fuq il-Fossos tal-Furjana nhar is-Sibt 16 ta' Settembru. Kelli mal-organizzaturi qal li dan il-kunċert hu mingħajr ħlas iżda l-biljetti huma limitati u għalhekk wieħed irid jibbukkjahom minn qabel. Ġimgħatejn il-bot mill-Ewropea qed jissoktaw l-aħħar preparamenti qed jitinżu numru ta' artisti li qed iħejju għall-esibizzjoni li ser ikollhom waqt il-jiem tal-Pride u daqstant illum rajt numru ta' exhibitions illi bil-mod artistiku tagħhom qed iwasslu l-messaġġ li l-imħabba hija sabiħa f'kull forma tagħha. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg żaret wirja internazzjonali tal-arti li qed tittella fi spazju kreattiv fl-okkażjoni tal-Europride Valletta 2023. Il-wirja bit-tema Wind Blows Waves in All Direction tiġbor xogħlijiet ta' 25 artistu attivisti Maltin u oħrajn minn 10 pajjiż tal-Mediterran dwar il-mixja u l-isfidi tal-komunità LGBTIQ+ biex tikseb id-drittijiet ċivili u l-ugwaljanza. Komplet tgħid li l-anta kull artistu kull min hu involut u biex jiġi espost it-talent lokali u juru kemm Malta jitassew ugwali għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari qalet li f'din id-29 edizzjoni tal-Europride Malta se tagħti xhieda tal-impenn tagħha li tkompli tkun vuċi favuri drittijiet tal-persuni LGBTIQ+. Dan bl-istess mod kif fl-aħħar 10 snin saru avvanzi enormi f'dan ir-rigward u għal numru ta' snin issa pajjiżna baqa' jiġi klassifikat bħala l-aqwa fid-dinja.